Se tirritorna wara sentejn ta' pandemija, il-Malta Comic Con fiera tant mistennija fejn xieren juru x-xogħol tal-comics tagħhom. L-edizzjoni ta' din is-sena se ssir bejn id-29 u 30 ta' Ottubru fl-MFCC f'Taqali. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici għalli l-edizzjoni ta' din is-sena se tkun mimlija attivitajiet fosthom diversi workshops u avvenimenti tal-gaming. Aħna nemnu li dan is-settur huwa importanti anke għal huwa l-post tax-xogħol ta' ħafna artisti Maltin illi jirnexxielhom jippubblikaw comics u disinji u anke jsibu ruhom f'animations illi jarawhom barra minn pajjiżi. Dan huwa kollu qasam hija niċċa ekonomika li aħna nemnu ħafna fiha. Il-President ta' Wicked Comics Fabio Aġus qal li din il-fiera hija pjattaforma li turi kif il-komunità li tħobb il-comics f'pajjiżna kull ma jmur dejjem qed tikber. Huwa spjega x'se jkun hemm f'din l-edizzjoni ta' din is-sena. Se jkun hemm festival kbir ta' nies li jħobbu l-comics, artisti tal-comics, kittieba, producers, nies li jiġu bil-kostumi għal cosplay u ġifieri u ħajkun hemm il-gaming pas-soltu bil-kompetizzjonijiet. U dis-sena bħalma minna snin reċenti qegħdin nibbranċjaw ukoll ferja fejn ġibu l-atturi wkoll tal-films. U dis-sena għandna lajna mhux ħażin ta' atturi tal-films ukoll. Qed nittamaw ġifieri li ħajkonna show tajjeb. Marjan Kawnki mill-Kunsill Malti tal-Arti qalet li l-Kunsill qed jagħti l-appoġġ tiegħu biex il-potenzjal kreattiv jitrawweb b'mod sostenibbli u professjonali.